Tlet tfal minn Ħażebbuġ huma l-protagonisti ta' ktieb u kartun animat prodotti mill-Kazin San Giuseppe Banda de Rohan bit-titlu Flimkien għall-Festa tagħna f'inizjattiva li twettqet finanzjament għal fuq minn 6,000 euro mill-iskema Komunitajiet Aktar Inklusivi. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia ltaqat ma' Mattias Camilleri, Mej Camilleri u Valentina Grisci fil-Kazin li għadu sem attiv fih. Semet kif it-tlet tfal jgħixu b'diżabilità u jappoġġjaw lil xulxin. L-istorja ġiet ippubblikata f'żewġ kotba, wieħed minnhom bil-Brejl, kif ukoll f'kartun animat bis-sottotitoli Bilan li tasal għand kulħadd. L-assistent segretarju tal-Kazin Donaliza Camilleri spjegat kif tkellmet ma' diversi studenti u ndunat li ħafna minnhom ma kinux involuti f'xi għaqda u ħasset il-ħtieġa li toħloq storja li tispira li tfal jipparteċipaw fil-komunità tagħhom. Dal-ktieb ġie inspirat mill-iskola fejn għallem jien għax il-volontarjat qed jonqos, iddeċidejna li nibnu storja volontarjat fil-festiv fl-istess ħin fl-inklużività ta' tfal li forsi mhumiex daqshekk xortjati daqsna, allura xorta nistgħu ninkluduhom fis-soċjetà u jkunu ta' valur ukoll għal kulħadd. Il-Ministru Farrugia qalet li dan il-proġett juri kif il-volontarjat u l-għaqdiet lokali jistgħu jkunu forza pożittiva lejn soċjetà aktar inklusiva.